L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej der lill-Abram dejn il-ballut ta' Mamri u kien fil-bieb tal-għarix fl-aqwa tas-sħana tal-jum. U refa' għajnejh u ħares u ra 3 irġiel weqfin qudiemu. U malli rom mar jiġri jilqahom fil-bieb tal-għarix u nxteħet wiċċu fl-art qudiemhom. U qal: Sidi, jekk jien sibt ħniena f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem il-qaddej tiegħek. Ħanġib ftit ilma u waħslu riġlejkom u strieħu taħt is-siġra sakemm inġibilkom gidma ħobs biex titrejqu. Imbagħad tibqgħu sejrin. Għax għalhekk għaddejtu għand il-qaddej tagħkom. U huma qalulu: Tajjeb, għamel kif għedt. U Abram ħaffef lejn l-għarix ħdejn Sara u qalilha: Fittex lesti 3 sijan smit, għaġnu u għamlu ftajjar. U Abram mar jiġri ħdejn il-baqar u ħa oġol tari u sabiħ u taħl il-qaddej u dan fittex lestih. U ħal baqta u l-ħalib u l-oġol li kien lesta u qiegħdhom qudiemhom. U qatt blu jifqa' qudiemhom taħt is-siġra u ma bdew jieklu. U staqsewh: Fejn Sara martek? U weġibhom: Hemm fl-għarix. U qallu: Nerġa' niġi għandek bħal dan iż-żmien sena. U ara, Sara martek ikollha iben. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb? Min jgħid issewwa f'qalbu? Min ma iqasqas bil-sienu? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jgħajjarx lill-għajru? Min ma jistmax lill-bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra minu bl-ħtija? Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? It-tiena qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Kolossin. Ħuti, jien issa nifraħ bid-dbatijiet tiegħi minħabba fikom, għaliex bihom jiena ntemm f'ġismi dak li jonqos mid-dbatijiet ta' Kristu għall-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Tagħha jiena sirt Ministru, skont ma tani nagħmel Alla għalikom. Jiġifieri li nxandar b'mod sħiħ il-kelma ta' Alla, il-misteru li kien moħbi sa miż-żminijiet u l-ġenerazzjonijiet kollha u li issa hu marraf lill-qaddisin tiegħu. Lil dawn Alla ried jarrafhom kemm huwa kbir l-għana tal-glorja ta' dan il-misteru fost il-pagani. Kristu hu fikom, it-tama tal-glorja tagħkom. Lilu aħna nħabbru lill-bnedmin kollha u nwissu u nagħlmu lil kulħadd bl-għerf kollu biex inwasslu lil kull bniedem għall perfezzjoni fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal f'raħal u leqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu: Mulej,
M'intix tara kif ħallit ix-xogħol kollu fuq ibis? Mela ejdilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabes il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Imma waħda hi meħtieġa. U Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdiliex. Il-kelma tal-mulej.